il-ruħ li fuqhom waqgħet torri ta' Silwam waqgħetilhom, taħsbu intom li kienu iżjed ħatja minn nies l-oħra ta' Ġerusalemm? Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux il-koll tintilfu xorta waħda. Waqalilhom din il-parabola. Wieħed kellu s-siġra tat-tin imħawla fl-għalqa, mar ifittex il-frott fija u ma sabx. Għalhekk qal lil dak li kien jaħdimlu l-għalqa, ara, ili 3 snin niġi nfittex il-frott f'din is-siġra tat-tin u qatt ma sibtilha. Mela aqlaħħa, għax għalfejn se tibqa' tkiet l-art, iżda dak wieġbu. Inti ħallija, Sinjur, għal din is-sena sa ma nasqilha madwarha u nagħtiha d-demel. Id-dieħla għandha minn tagħmel il-frott, jekk le aqlaħħa. Dan l-Evanġelju li ħanaqraw il-ħadd huwa maqsum fi 2. L-ewwel parti tikkonsisti f'kumment li Ġesu jagħmel fuq xi aħbarijiet ta' żmienu, it-tieni parti tikkonsisti fil-parabola tas-siġra tat-tin. Il-Vanġili jgħidilna ġew xi ħud għand Ġesu u qalulu b'dawk il-Galilej li Pilatu kien ħalla demmhom ma' dak tal-vittmi tas-sagrifiċċju tagħhom. Il-Galilej. Bit-terminu Galilej kif jikkummenta Giuseppe Flavio għex kważi ma' Kristu, għax għex bejn is-sena 37 sas-sena 100. Kien storiku Ruman ludi. Ekku, jgħidin Giuseppe Flavio li m'għandniex dan it-terminu naqduh sempliċement maż-żona ġeografika, ġifieri nies min-naħa ta' fuq, il-fuq mis-Sammarija, fejn fil-fatt kien għadda ħafna żmien Ġesu. Imma pjuttost dan it-terminu Galilej għandna nifhmu bih grupp rivoluzzjonarju, grupp ta' briganti, jisu terroristiku kontra ir-Rumani, differenti mid-Żeloti. Ekku, issa għandna l-ewwel fatt tal-kronika li kien għamel ħafna storbju fi żmienu dan il-fatt, aktarx huwa il-fatt li jissemma wkoll fl-Atti tal-Apostli kapitlu 5 meta Ġuda il-Galilew ma' ċertu wieħed Sadok il-Fariżew kien mexxa rewwixta kontra ir-Rumani. U dan għaliex Pilatu sewwa bil-lejl kien poġġa xi ġbijat ta' Ċesari f'Ġerusalemm li wieħed ma setax ipoġġi xbijat bħal dawn fil-belt ta' Ġerusalemm. Barra minn hekk Pilatu rid juża wkoll il-flus mogħtija għas-sagrifiċċji biex jibni akwadott. U Ġuda il-Galilew u sħabu sewwa dawru it-tribunal ta' Pilatu imma spiċċaw ħażin għax Pilatu din l-azzjoni ħada binkejja għall-Imperu Ruman u ma ħasibiex darbtejn biex qabad u qatel lil Ġuda u lil sħabu ħdejn l-artal tas-sagrifiċċju fit-Tempju. Ekku, l-istraġi ta' Pilatu fuq il-Galilej fil-fatt saret waqt li l-qassisin kienu qed joffru xi ħrief fuq l-artal tas-sagrifiċċju u ġara li id-demm tal-vittmi ta' Ġuda l-Galilew u sħabu tħallat mad-demm tas-sagrifiċċju u dan naturalment kien qajjem skandlu kbir. U Ġesu jgħidilna l-Vanġelu qabad u qalilhom taħsbu intom li dawn il-Galilej kienu iżjed midinbin mill-Galilej l-oħra bis-sofrew dan kollu? Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux il-koll tintilfu bħalhom. Ġesu hawnhekk ma qalx li l-Galilej kienu innoċenti, jew ma kinux midinbin, imma qal li ma kinux aktar midinbin minn sħabu. U l-Vanġelu ikompli, jew dawk it-18 il-ruħ dan huwa t-tieni fatt li fuqhom waqa' it-torri tas-Silwaħ u qaltilhom taħsbu intom li kienu iżjed ħatja minn nies l-oħra ta' Ġerusalemm, le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux il-koll tintilfu xorta waħda. Ekku, it-tieni ġrajja fl-aħbarijiet illi Kristu ikkummenta fuqha kienet traċedja meta it-torri
ta' Silwaħ waqa' qatel 18 ruħ. Issa għalkemm din il-ġrajja kienet magħrufa sew fi żmien Ġesu, imma għal xi raġuni jew oħra ma ġietx imsemmija f'dokumenti storiċi jew dawn id-dokumenti probabbli għax huma mitlufa, ġifieri ma nafu xejn iktar minn hekk. Silwan kienet żona eżattament barra il-ħitan ta' Ġerusalemm fejn barra t-torri nafu fi żgur li kien hemm l-għadira ta' Silwa li hi fil-fatt ix-xena ta' wieħed mill-mirakli l-kbar li jagħmel Ġesu fl-Evanġelju skont San Ġwan kapitlu 9. Issa l-mistoqsija din wara dawn iż-żewġ rakkonti, għaliex din il-mistoqsija, din il-kurżità u għaliex Ġesu ikkummenta. U sabiex inwieġbu rridu nitkellmu mir-retribuzzjoni. Ir-retribuzzjoni x'inhi hija l-punizzjoni mogħtija lil xi ħadd bħala vendikazzjoni jew biex nużaw kelma forsi iktar ħarxa, mogħtija bħala tpattija ta' emil ħażin jew minħabba att kriminali. Dal-Evanġelju żgur li jfakkarna f'din il-problema. Problema kbira, li kellhom iħabtu magħha l-awturi tal-kotba tal-erf. Il-grazzja u r-retribuzzjoni. Sa mill-bidunet, Iżrael kien jaċċetta li Alla jikkastiga l-ħżiena billi jibatilhom uġigħ fiżiku jew faqar jew anke mewt qabel ix-xuħija. Imma lit-tajbin iżommhom sħaħ, sinjuri u mewt fix-xuħija. Issa għalkemm il-kotba tal-erf ippruvaw jgħallmu lin-nies li l-misteru tad-tbatija huwa moħħbi falla u mhux għax il-bniedem jimmeritaħ jew le xorta waħda Iżrael baqa' maħkum minn din l-idea antika ta' retribuzzjoni. U aħna wkoll mhux l-ewwel darba li jinwaħħlu falla għal xi azzjoni kera jew sabiħa. Il-Vanġelu jkompli jgħid lejn ngħidilkom imma jekk ma tindmux il-kol tintilfu xorta waħda. Ġesu jieħodha kontra l-opinjoni ħażina li kellhom dwar Alla. Għax il-poplu kif qedtilkom kien baqa' iżomm li l-kawża ta' dawn iż-żewġ disgrazzi kien Alla. Biex jagħmel ġustizzja jisu vendikazzjoni tpattija minn dawn il-vittmi. Imma Ġesu juri li Alla mhuwiex vendikattiv. Alla ma jfittix il-mewt imma il-ħajja. U l-Vanġelu jgħidilna imma jekk ma tindmux il-kol tintilfu xorta waħda. Il-kelma l-iktar importanti hawnhekk il-verb tindmux metanoete bil-Grek. Li xi tfisser tindmux? Terġa' taħsibha. Tifhimha differenti. Jekk ma terġax taħsibha sew, ġifieri jekk ma tifhimix differenti, ħatlaqqata. Ħadd ixi kondannat. Imma naturalment din l-indiema ma tridx biss tkun fuq livell mentali, imma trid tkun bidla fil-qalb, fir-ruħ. Sewa x'rid ngħid inbiddel ħajti mhux biss għax jaqbilli, ġifieri naħseb li jekk inkompli sejjerek din l-imġiba jien ħanitfarrak. Le mhux għalhekk, imma għax jien ħanbiddel ħajti għax ninnamra ma' dak li huwa sewwa, ninnamra ma' Alla. Mela Ġesu jgħid ta' madwaru li dawk il-vittmi li sfaw maqtula ma kinux aktar midinbin mill-oħrajn kollha li ma metux. Il-ħajja u l-mewt jiddependu minn kemm aħna lesti li kontinwament intejbu ħajjitna. U għandna ħafna eżempji bħal dan fl-Iskrittura biżejjed insemmu in-nies ta' Ninwe illi għamlu indiema xierqa u salvaw. U l-istess fil-persuna ta' San Mattew, l-Apostlu. Imma jekk ma tindmux il-kol tintilfu xorta waħda mela Ġesu bit-tweġiba tiegħu ċaħad 4 fehmiet li xi nies kienu jżommu u xi wħud oħrajn minna għadhom iżommu. L-ewwel ħaġa, id-tbatija mhux vera hija proporzjonata mad-dnubiet li wieħed jagħmel. Tagħmel dnub żgħir mela tbatija żgħira.
Nob kbir mela tbatija kbira. Ja, Ġesu din xi ħaġa, it-tieni ħaġa. L-accidenti, l-accidents, mhumiex imnisla minn Alla, bħalli kieku Alla ta' Ġesu Kristu huwa Alla vendikattiv jew jixtieq ibattilek. Id-batija qiegħda fin-natura tagħna. Jew ġiba l-bniedem stess bl-azzjonijiet tiegħu. Aħna x'nistgħu nagħmlu? Aħna nistgħu biss nitolbu lil Alla sabiex jieqaf magħna fid-batijiet. It-tielet, x'ċaħħad iktar Kristu. L-azzjonijiet koroħ ma jiġrux biss lin-nies ħżiena, imma jiġru wkoll lin-nies tajbin. U r-raba' ħaġa, m'għandniex id-dritt naħsbu ħażin falla, anzi, li taħseb ħażin falla huwa forma ta' atejiżmu. Jiġifieri ma tkunx temmen falla ta' Ġesu Kristu li bħal dak il-missier tal-parabola tal-ibn il-ħali dejjem jistenna li l-ibnu bideħ miftuħa u mhux jikkundannah u jpattilu. Mela, meta madwarna tiġri xi ħaġa kera, m'għandniex inwaħħlu falla jew fil-persuni milquta. Ġesu jgħallimna biss sabiex nużaw dik il-ġrajja kera għal konverżjoni tagħna. Imbagħad it-tieni parti tal-Vanġielu u qalilhom din il-parabola. Wieħed kellu siġra tat-tin imħawla fil-għalqa. Fit-tieni parti tal-Evanġelju Ġesu jirrakkonta parabola li nsibuha biss fil-Vanġelu skont San Luqa. Jista' jkun li forsi Luqa ħal idea ta' din il-parabola tas-siġra tat-tin minn Marku jew minn Mattew. Imma ekku fejn jekk ħada minn għandhom it-tnejn, imma fejn Marku u Mattew spiċċaw biex saħħtu s-siġra, Luqa jifhimha mod ieħor. Mela din hija parabola u għalhekk iridu nifhmu s-sinifikat tagħha. Il-parabola tgħidlek wieħed kellu, dan il-wieħed minnu, dan il-wieħed skont il-parabola huwa Alla. Alla hu s-sit tas-siġra tat-tin u ħażin għalina jekk naħsbu li aħna s-sidien. Issa, xi tfisser Alla huwa s-sit tas-siġra tat-tin? Is-siġra tat-tin xi tfisser? Mela, f'nofs id-dwieli tal-Palestina kienu jiġu wkoll imħawla xi siġar oħra tal-frott fosthom is-siġra tat-tin. Issa, fl-Antik Testament is-siġar l-aktar komuni li kienu jirrappreżentaw il-poplu tagħna kienu l-aktar id-dilja u ż-żebbuġa. Imma is-siġra tat-tin fil-fatt kienet ukoll sinjal tal-poplu ta' Alla. Bħalma nsibu pereżempju fil-profeta Ożeja. Ara xejn Ożeja. Bħal tina bikrija fis-siġra tat-tin rajt lil missirijietkom. U Ġeremija, irrid kieku niġborhom jgħid il-mulej, imma ma baqax għeneb fid-dilja u anqas tin fit-tina imqar il-weraq dbil. Mela din il-parabola titkellem minn siġra tat-tin li huwa l-poplu il-mażul tagħna talla, il-Knisja, il-ġema imsejħa. Mar ifittex il-frott fija jgħid il-Vanġelu u ma sabx. Skont San Luqa, din is-sentenza hija l-ġudizzju ta' Alla fuq ir-realtà tal-poplu tiegħu f'relazzjoni miegħu. Mhux hekk, ma sabx frott, jiġifieri is-siġra ma kienx qed tirrispondi għal sida, il-poplu ġifieri ma kienx qed iwieġeb għar-rieda ta' Alla. U għalhekk il-Vanġelu jgħidilna qal lil dak li kien jaħdimlu l-għalqa. Dak li jaħdimlu l-għalqa huwa Ġesu Kristu. Illi b'tant kura kien jieħu ħsieb l-għalqa. 3 snin ara ilni niġi nfittex il-frott f'din it-tina u qatt ma sibtilha. 3 snin għal xiex qed jirreferu, 3 snin jirreferu għal 3 snin ta' missjoni, ġifieri predikazzjoni u mirakli li b'tant imħabba wettaq Ġesu Kristu mal-poplu tiegħu. Imma minkejja din il-kura kollha, il-frott qalb il-poplu ma nstabx. Issa ngħiduha kif inhi. Dan jidher ġudizzju pjuttost ikraħ fuq il-poplu li għal 3 snin
ta' missjoni ma kienx hemm respons għal Kristu. Aħna nafu li għalkemm il-maġġoranza fis-sija tal-prova telqu lil Kristu, imma insomma xorta waħda kienet fadal nukleu kwalitattiv fil-poplu talla rappreżentat minn Marja, San Ġwan u xi ftit disċipli oħra. Imma din is-sentenza insomma 3 snin oħra inni niġi nfittex il-frott f'din it-tina u qatt ma sibtilha għandna nifhmuha maquda ma ta' warajja. Jiġifieri il-frott tal-poplu ma kellux jiġi speċifikament mill-predikazzjoni u l-mirakli ta' Ġesu, imma mill-aħħar fażi fil-ħajja ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-Vanġelu jkompli jgħid, mela għal-aħħar, għax għalfejn se tibqa' tkit l-art. Is-sit jiġifieri Alla ikompli jagħmel is-sitwazzjoni aktar traġika bħal donnu irid jgħid, la ma tagħmilx frott, m'għandix nambija, sewa jien ma rridix. Imma niftakru li hawnhekk Luqa kien espert sewa fil-letteratura Griega u allura jaf jirrakkonta kif joħroġ l-effett fil-kliem ta' Kristu. U l-Vanġelu jkompli jgħid, iżda dak wieġeb u qallu, inti ħallija Sinjur għal din is-sena sa ma nasqilha madwara u nagħtiha d-demil. Il-qaddej veru tal-għalqa li qabel qedtilkom jirrappreżenta lil Ġesu Kristu juri paċenzja kbira billi ħajamel dak kollu li hu possibbli biex isalva s-siġra. Jiġifieri ħajamel minn kollox biex lielna isalvana, għax kif qedtilkom is-siġra tirrappreżenta lielna. Id-dieħla jgħid il-Vanġelu għandha minn tagħmel il-frott, jekk le aqlaħħa. Kristu ma jixtieqx li 3 snin ta' evanġelizzazzjoni tiegħu jisfaw fix-xejn, bħal dik is-siġra li wara tant kura ma tagħmilx frott. Imma ser jistenna sena oħra fejn f'dik is-sena Kristu ser jagħmel minn kollox sabiex dik is-siġra daqshekk maħbuba minn Alla tagħti il-frott mixtieq. U fil-fatt Kristu jagħti ħajtu għall-bniedem. U minn dak is-sagrifiċċju divin din is-siġra li Alla ħawwel sa minn żmien Abraham tinbidel f'siġra ġdida. Il-poplu l-ġdid ta' Alla, il-Knisja li l-kol kemm aħna membri. U nispiċċa din il-lezzju billi ngħid ejjew mela nkunu konxji ta' dialogu li hemm bejna u bejn Alla. Jiġifieri ngħixu bindiema ta' vera fina. Dan hu dialogu li ma jistax jinqata' għax Alla tagħna huwa dejjem ħaj, huwa dejjem preżenti, anke jekk aħna xi kultant il-qalb tagħna torqod u titbiet minnu. Alla ma jistriħ qatt, Alla ma jistraħ qatt, jaqarribna dejjem leħ, għax kif jgħid Sant Wistin, Alla ħalaqna għalih u qalbna ma tistrieħx jekk mhux feħ. Issa nagħmlu fil-waqt li inkomplu nimmeditaw u nikkontemplaw dawn il-kelmiet tal-Vanġelu nagħmlu l-adorazzjoni.